Raġel li kien akkużat li kellu x'jaqsam sesswalment ma' binti s-sieħba tiegħu baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Ir-raġel li għandu 46 sena u li jaħdem fil-kostruzzjoni tressaq il-qorti tlieta wara li t-tifla li għandha 14-il sena qalet lill-omma minn dak li kienet qaddiet minnu wara li ma felħitx aktar għas-sitwazzjoni. Kif saret taf l-om din għamlet mill-ewwel rapport lill-pulizija. Il-pulizija akkużaw lir-raġel li korrompa lit-tifla u ħasem f'attivitajiet sesswali magħha. L-akkużat li wieġeb mhux ħati talab għall-Helsin mill-arrest bil-prosekuzzjoni t'oġġezzjona għal din it-talba minħabba s-serjetà tal-każ u l-biża' li avviċina x-xhieda ta' dan il-każ. Il-vittma f'dan il-każ hija x-xhieda ewlenija u qatt trid tirrakkonta dak li għaddiet minnu. Il-prosekuzzjoni argumentat ukoll li l-akkużata għamel żmien jgħix fl-Awstralja u qatt hemm xi familjari u għalhekk jista' jaħrab lejn dan il-pajjiż. Min-naħa tagħha d-difiża qalet li dan ir-reat sar aktar minn sena ilu u li kieku rid jaħrab l-akkużat kellu kull ċans. Semiet ukoll li bejn l-akkużat u l-vittma il-kuntatt ilu l-inqata' madwar sena. Id-difiża qalet ukoll li l-arrest tal-akkużat jista' jwassal għal problemi serji fix-xogħol tal-akkużat. Minaħa tiegħu il-Maġistrat Neville Camilleri ċaħad it-talba l-Helsin mill-arrest, il-qorti immalaqet it-talba biex isem l-akkużat ma jixxandarx. L-Ispetturi John Spiteri u Kyle Borch mexxew il-prosekuzzjoni fil-waqt li għall-akkużat deru l-avukat Alfred Abela u William Kuxkiri.